Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Nilqa' lill-koppji kollha li se jiżżewġu f'din is-sena u nitolbu ħafna għalikom biex titħejjew kif jixraq għal dan is-sagrament kbir ta' żwieġ nisrani. U fil-bidu ta' din il-Quddiesa narfu li aħna għandna bżonn lil Alla, mhux biss biex jaħfrilna, imma biex jagħtina wkoll l-għajnuna li għandna bżonn biex inkunu fidili lejn il-kelma li nagħtu lil xulxin u jagħtina wkoll il-qawwa naħfru lil xulxin. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smawiet, u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natu bġie, inrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq l-emin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek Quddies, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, bal-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Illum qegħdin niċċelebraw l-Epifanija tal-mulej. Aħna nafuha bħala it-trere, l-isem trere ġej mit-tlet slaten maġi. Illum il-mulej nifsu lil-ġnus bħala tarbija. Ejjew niġbru t-talb li hemm fil-qalb tagħna f'dan il-mument u t-talba tal-Knisja tagħtina wkoll dawl fuq il-ħajja tagħna. U Alla inti llum b'kewkba mexxejt il-ġnus u għarrafthom lil ibnek il-waħdini. Fil-ħina tiegħek għatina li aħna li diġà rafniek bis-saħħa tal-fidi naslu biex nitaxqu bik wiċċ imbiċċ fis-sebħ tal-kobor tiegħek fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajija. Ħajjiddi wiċċek id-dawl tiegħek wasal. Jiddi fuqek sebħ il-mulej. Ara id-lamijiet jiksu l-art u sħab iswed il-popli. Iżda fuqek jiddi l-mulej u s-sebħ tiegħu ifiġġ fuqek. Il-ġnus għad jimxu fid-dawl tiegħek u slatem fid-dija tas-sebħ tiegħek. Olli u dawwar għajnejk madwarek u ara. Il-koll miġbura ġejjin għandek u liedek ġejjin għandek mill-bod u bnietek iġorruhom fuq id-dirajn. Mbagħad tħares u wiċċek jiddi u tħabbat u timtela qalbek. Għax fuqek taqa' l-kotra tal-ġid tal-ibħra u l-għana tal-ġnus jiġi għandek. Imrieħel ta' iġmla qatt jagħtuk, l-iġmla żgħar ta' Midjan u Efa. Il-koll minn seba jiġu mobbija bid-deb u l-inċens u jixandru it-tifħir tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Assar responsorja li nkantaw flimkien il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. Il-ġnus kollha tal-art, il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima
il-fimu il-ġustizzja u islim kotran sama jintem il-qamar. Isaltan minn bahar sa bahar u mixmara satru fl-art. Isla tenta tarsis u tal-gżerja tuħi rigali u isla tenta seba u sabotiet iġibulu. Imu isla ten kolla u il-ġnus kolla lilu jadu. Għaxu jeles li l-firi se jaħlu u l-imsejken li mandux min jgħinu. Jiena d-dajef u għal-fajjar u il-ħajja tal-fajrin jisalva. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, intom smajtu bil-pjan tal-grazzja li Alla tani għal-ġid tagħkom, jiġifieri li permezz ta' rivelazzjoni għarrafni l-misteru. Dan hu l-misteru li fil-ġenerazzjonijiet li moddija ma kienx marraf lil bnedmin bħalma ġie rivelat lill-apostli Quddiesa tiegħu u lill-profeti fl-Ispirtu. Jiġifieri li l-pagani huma msejħa biex ikollhom sem mill-istess wirt, ikunu membri tal-istess ġisem, ikollhom sem mill-istess weda fi Kristu Ġesu permezz tal-Evanġelu. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta twieled Ġesu f'Betlehem tal-Ludija fi żmien is-Sultan Erodi, xi maġi mill-Lvant ġew Ġerusalemm jistaqsu fejn hu dak li twieled, Sultan tal-Lud? Għax rajna l-kewba tiegħu tiela u ġejna nqimuh. Is-Sultan Erodi sema bihom u tħawatu u Ġerusalem kollha miegħu. Ġabar flimkien il-qassisin il-kbar u l-kittieba kollha tal-poplu u ried jaf minn għandhom fejn kellu jitwielet il-Messija. Huma qalulu f'Betlehem tal-Ludija għax hekk inkiteb mill-profeta. U int Betlehem, art ta' Ġuda, le m'intix li żgħar fost il-bliet il-kbar ta' Ġuda, għax minnek joħroġ mexxej
li jra il-poplu tiegħi Iżrael. Irod imbagħad sejjaħ lil maġi bil-moħbi u tkixxef bir-reqqa kollha minn għandhom iż-żmien li fih deritilhom il-kewba. Bagħathom Betlehem u għalilhom: morru staqsu sewwa t-tifel u meta ssibuh ejjew għejduli ħalina wkoll niġi nqimu. Dawk wara li ssemaw lis-sultan telqu u wara l-kewba li kienu raw tiela bdiet tmixi qudiemhom sakemm waslet u waqfet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Kif raw il-kewba imtlew b'fer kbir tas-sew. Meta mbagħad daħlu d-dar u raw li t-tifel ma' Ommu Marija inxteħtu fl-art imuh. Fetħu t-teżori tagħhom u offrewlu rigali, deb, inċens u mirra. Imbagħad, billi kienu wissijin f'ħolma biex ma jerġgħux imorru għand Erodi, telqu lura lejn arthom minn triq oħra. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu tal-Inter. Jiena nisma l-kelma rigali ftakart fikom mal-ewwel. Tajduli importanti. It-talba tagħna hija li għalmenu jkopru l-ispejjeż tat-tieġ. Jiena nixtieq nuża 3 kelmiet għal din il-laqgħa tiegħi magħkom. L-ewwel qed nirringrazzjakom ħafna tal-preżenza tagħkom li lqajtu l-istedina li fil-bidu tas-sena li fiha se tagħtu kelma li tkunu ta' xulxin għal dejjem, intom ġejtu biex nitolbu flimkien. Hija ħaġa sabiħa li id-deċiżjoni tagħkom li tibda mhux fit-tieġ diġà bdiet, id-deċiżjoni li tkunu ta' xulxin ħadtuha imma se tikkonfermawha fit-tieġ u dakinhar jibda żwieġ. It-tieġ jiġi u jgħaddi, iż-żwieġ għal dejjem. Anke t-tieġ idum ftit biex tħallas il-kontijiet, imma iż-żwieġ għal dejjem. It-tieġ jiġi u jmur, forsi tejja tara il-video jew illum ma nafx jagħmlu għaliex inti tgħixha kuljum imbagħad. Ir-ritratt tal-koppja tittieħdu kuljum. U jiena qed nuża daw it-3 kelmiet li huma suġġeriti anke minn dak li qegħdin niċċelebraw illum. Illum bdejna niċċelebraw il-festa tal-Epifanija. Kewkba, l-aħbar tajba, rigal. Pruvaw iftakru li intom tridu tkunu dawn it-3 kelmiet sbieħ għal xulxin. Il-kewkba l-maġi kienet sinjal li jifmuh. Il-kelma maġi hija kelma li juża il-Vanġelu ta' San Mattew, kienet tintuża wkoll għal l-orrief tal-Persja fejn hemm illum l-Iran, u kienu nies li mhux biss jinterpretaw ismewwiet imma anke kienu b'xi mod jippruvaw iħabbru l-futur. U daw raw kewkba u qalu rridu niltaqgħu mar-re li batilna dan is-sinjal. Intom tridu taċċettaw lilkom infuskom bħala il-kewkba li batlek il-mulej fil-ħajja tiegħek. Tgħid li kultant tiddalla misħab din il-kewkba, ma tibqax tiddi wisq, speċjalment meta ikonna trikki-trakki. Naħseb jiena tridu taċċettaw il-fatt
li il-konflitti ma tistax tevitom u trikki trakki l-inqas, imma jrid ikun hemm dik il-persważjoni fik li l-mulej laqqek ma' din il-persuna biex lilek twaslek f'post aħjar. Bi tkun il-kewkba tiegħek huwa is-sieħba ta' ħajtek. Fis-sem hemm ħafna kwiekeb, ma tistax tmur fuq kull waħda jew kull wieħed. L-ewwel taxtejja mbagħad nitilfuk żgur. Il-mulej batlek kewkba waħda. Tgħidli kif se tkun tiddi dejjem. Dik hija xi ħaġa li tridu taħdmu fuqha intom. It-talba tagħna hija li aħna l-ewwel nies ma nfixklukomx. Il-kelma aħbar tajba. Il-kewkba li l-maġi waslithom biex jifhmu li twieled re li jira. Kemm hi sabiħa din il-profezija li kwota il-Vanġelu ta' San Mattew u li l-orrif tal-poplu ludi qalu lill-Erodi u int Betlem ars ta' Ġuda. Le m'intix l-iżgħar fost il-bliet il-kbar ta' Ġuda għax minnek joħroġ mexxej li jira il-poplu tiegħu Iżrael. Ġesu meta jikber jgħid jiena r-raj tajjeb, imma kemm ħaġa sabiħa ninnutaw li anke fuq il-profezija tiegħu tarbija diġà hemm dan il-ħsieb li hu bħala mexxej qed jira mela mhux isawwat jew jumilja imma se jieħu ħsieb. Din il-kelma li tira din hija l-aħbar tajba profonda llum tweldinna mexxej li se jira l-poplu tiegħu. Anzi Ġesu jgħid ir-raj tajjeb dal qed jira jagħti ħajtu għan-naġġ tiegħu. U intom tridu tkunu dan it-tip ta' sostenn għal xulxin li tkun lest tagħti ħajtek fir-risq it-tajjeb u l-ħażin, fil-mart u fis-saħħa, fid-dulur, fin-niket u anke fil-jiem ta' ferħ. Tridu tkunu il-bastun ta' xulxin, mhux il-bastun biex issawwat, imma biex fuq tistrieħ. Dak il-bastun ta' ħajti biex għax sawwatni, imma x'fuq nista' tassew nistrieħ. Kemm tkun ħaġa sabiħa li intom fil-ħajja tal-koppja ta' bejnietkom tifmu li imsejħin biex tkunu ta' sostenn, ta' support, ta' għajnuna għal xulxin. U allura titgħallem tgħid jekk jogħġbok għax xejn mhu bidritt avolja miżżewweġ. Titgħallem tgħid grazzi għax kulħadd jieħu pjaċir min jgħidlu grazzi. U meta jkollkom it-tfal se tgħallmuhom jgħidu ejt thank you. Ejt please, ejt thank you. U titgħallem tgħid aħfirli, tgħid sorry. Hekk ukoll nagħmlu kuraġġ il xulxin. Għax kulħadd jiżbalja, kulħadd taqbiżlu. Mill-Papa l-isfel. Tagħtux daqtej fuq xulx hawnhekk, tagħmlu xejn bejnietkom. Ma tistax tgħidli għaliex il-Papa hekk jagħmel kalma. Il-kelma rigal. Ħafna drabi fil-lingwi Latini minflok rigal ngħidu present
Issiba propju bl-Inglis ukoll għax il-kelma ġejja mislufa mill-Franċiż antik. Imma bil-Franċiż présent, preżente bit-Taljan. Ir-rigal huwa mod kif jiena insir parti minn ħajtek. Min se jagħtikom rigal għat-tieġ nisperaw. Dan li jixtieq jgħidilkom, jien nixtieq nieħu sem nipparteċipa fil-ferħ tagħkom. Ovvjament daqshekk biżżejjed x'għalfejn imbagħad. Jipparteċipaw fil-ferħ tagħkom. Immintom rigal għal xulxin bil-preżenza tagħkom għal xulxin. Nibdew minn daw l-aħħar ġimgħat xhur ma nafx kulħadd għandu d-data tat-tiġi fissata. Kunu preżenti għal xulxin. Naf li jkollkom ħafna x'tagħmlu u ħafna affarijiet li nqalgħu minn taħt ir-riħ u tissolvihom. Ftakar li da kollu jgħaddi, imma jekk tweġġa' lil min se tgħix miegħu imbagħad biex tirranġah trid iż-żmien. Għażel fejn se tinvesti l-iżjed. Sib il-ħin biex intom tkunu flimkien, titolbu flimkien, tersqu għal-qrar mhux flimkien, imma tersqu għal-qrar. Tajduli mhux affarijiet tal-antik daw. Il-mulej ħerqan li jeħilsek minn kull irbit u jgħinek. Dak il-qrar, law kondanna, law akkuża, inti tersaq lej ħabib li jafek, għafdaħ fil-persuna tas-saċerdot biex jagħtik il-ħelsien mid-dnub u l-ħażen u jiftaħlek il-bieb għall-paċi. Biex inti l-imħabba tiegħek tkun safja u mbierka. L-imħabba ta' bejnietkom, l-imħabba fil-ġisem hija Quddiesa, hija mbierka. Itolbu lill-mulej li l-intimità ta' bejnietkom tkun dejjem intimità imbierka li skont irida tiegħu tħalli l-frott. Kewkba, aħbar tajba, rigal. Dan l-awgurju tiegħi llum fil-festa tal-Epifanija. Li intom għal xulxin tkunu kewkba fit-tlam tad-dinja. Li tkunu aħbar tajba l xulxin mhux meta jiftaħ il-bib tieħu qata għax ġie, jew tieħu qata għax ċemptlitlek. U li tkunu rigala għal xulxin. Mod kif tgħixu il-preżenza ta' Alla f'ħajjitkom. Intom se tqazzu l-xulxin, l-ewwel bil-paċenzja li se tieħdu b'xulxin. Hekk se titqazzu intom. M'hemmx għalfejn bir-raġġira minn issa, laqqas bil-qrun nawguralkom. Le? Imma intom se tqazzu l-xulxin. Bil-paċenza li tieħdu b'xulxin imma fuq kollox. Bl-imħabba ta' bejnietkom. Se nagħmlu ftit momenti ta' silenzju, imbagħad inqumu bil-wifqa biex ngħidu flimkien il-kredu.
Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Mistier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tella s-sema u jgħat fuq l-emin tal-Missier. U għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben, li hu meqjum mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Iben, u li tkellem f'omm il-profeti. U fi Knisja waħda, Quddiesa, Kattolika, Apostolika, nisqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Illum is-Sultan ta' Slaten wera ruħu lill-ġnus kollha. Ejjew bil-fidi inqedulu dan it-talb tagħna. Ħossib il-mexxejja spiritwali tagħna biex dejjem ikunu ġbija tiegħek għalina fit-triq tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Ħossib il-mexxejja tal-ġnus kollha biex jarfu jkunu amministraturi tiegħek fil-ġid tal-art nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Ħsieb dawk li huma waħedhom u li qed iħossu l-pis tal-ħajja billi tipprivdilhom nies li jħobbuhom nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Ħsieb in-nies ta' rieda tajba biex bl-eżempju tagħhom ikunu kwiekeb li jiddu fiċ-ċpar u tlam tal-ħajja nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej Missier Quddiesa aħna nafu li inti tħobbna. Nitolbuk tkompli turi il-ħnina tiegħek magħna bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom
ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħina tiegħek mulej ħares lejn dawn l-offerti tal-Knisja tiegħek. Maħniex se nofrulek iżjed deheb, inċens u mirra, iżda lill-ibnek Ġesu Kristu li taħt ixbijat ta' dawn l-offerti huwa sagrifikat u moti lilna bħala ikel u li għaxu jisalta għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier Quddies Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nrodulek ħajr. Għax inti llum dawwalt il-ġnus meta wrejthom fi Kristu il-misteru tas-salvazzjoni. U bidera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut, int fejjaqtna bis-sebħ ġdid tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Quddies, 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 u li Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-oli tas-smawwiet, imbirek minġi, fl-isem il-mulej, Osanna fl-oli tas-smawwiet. Quddies tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull Quddiesija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibad, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġism li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ l-kalċ, reġerat il-ħam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra tad-nubijiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fid. Għaxu l-mulej u Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Kana Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħid, mas-saċerdot u djakni tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħudna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll li tolbuk. Agħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu,
Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Sant, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna wridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfridna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għahdi l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Avviż importanti dwar it-tqarbin. Nżommu din l-atmosfera sabiħa li hawn fil-konkatedral. Għaġla m'għandniex dawk li jixtiequ jirċievu il-ġisem u d-dem ta' Ġesu huwa mistednin biex jitilgħu mill-korsija tan-nofs se jkollna Monsignor Arċisqof, żewġ saċerdoti u wieħed lajk li sejrin iqarbnu, dawk li qegħdin fuq madwar l-artal jew wara l-artal il-kbir jibqgħu hemmhekk għaliex imbagħad aħna niġu u nqarbnuhom. Nirringrazzjakom tal-kooperazzjoni. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejn.
nitolbu. Mulej mexxina dejjem kull imkien bid-dawl tiegħek tas-sema biex fema safja narfu l-misteri Quddiesa li fihom oġbok tatina sem u nirċivuhom kif fixra bl-imħabba kollha bi Kristu Sidna. Eccellenza, nirringrazzjak għal darb'oħra li mexxej din iċ-ċelebrazzjoni llejla. Naf kemm ċelebrazzjoni bħal dawn huma l-qalbek, allura nikdu gost ħafna li anke f'okkażjoni bħal dawn tgħaddi messaġġ li jkun vera tajjeb għal din l-okkażjoni. Nixtieq ukoll anke nirringrazzja lilkom is-sarajs li lqajtu l-istedina tal-Moviment ta' Kana biex illum attendejtu għal din iċ-ċelebrazzjoni. Aħna ħanibqgħu nakkumpanjawkom bit-talb tagħna din hija sena importanti ħafna, però mhux din is-sena biss, naturalment anke snin li ġejjin il-ħajja ta' żwieġ tagħkom. Grazzi ħafna, ringrazzja wkoll anke il-kor tal-parroċċja ta' San Ġorġ għall-qormi li animaw il-Quddiesa llejla. Issa wara l-Quddiesa immedjatament nitlobkom ħalli titilgħu koppja għaliex Monsignor Ċisqof jixtieq jiltaqa' magħkom personalment u jagħtikom tifkira tal-okkażjoni. Min qalbi f'isem il-Moviment ta' Kana nawguralkom preparazzjoni tajba għas-sagrament ta' żwieġ. Grazzi ħafna. Il-mulej magħkom. Għal dawn it-talbiet nirrispondu ammen. Alla li sejħilkom mid-dlamijiet għad-dawl tiegħu tal-aġeb, fit-jubitu jagħtikom il-barka tiegħu u jwettaqkom fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba. Lilkom li b'qalb qawwija qegħdin timxu wara Kristu, lillum der fid-dinja bħala dawl jiddi fid-dlam, jagħmilkom ukoll dawl għal ħudkom. Jagħtikom li wara din il-ħajja jittaslu għand Kristu Sidna li hu dawl minn dawl. Kif feħ kbir waslu għandu l-maġi li mxew mal-kewkba sakemm sabuh. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.
God bless you, God bless you.